Waqt Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista bħala parti mill-Kungress bit-tema Malta Aqwa, ikteb il-kapitlu li jmiss, id-Deputat Prim Ministru Ian Borg sostna li danu gvern li jgwida, jisma' jagħti direzzjoni u jgħin anke fis-sfond tal-isfidi internazzjonali li pajjiżna qed jaffaċċja. U qal kif matul dawn il-ġranet li beda jitlaqqa l-Kungress il-Partit Laburista qed iħares b'mod ċar lejn fejn qiegħed u aktar importanti lejn fejn irid imur. Qal li l-isfidi li qegħdin naraw madwar id-dinja jagħmlu parti mill-ispazju li noperaw fih u għalhekk rridu nirrikonoxxu kemm il-bidla madwarna għaddejja b'ritmu maġġel ħafna bil-gwerer militari u dawk tat-tariffi, rivoluzzjoni teknoloġika, il-klima, il-kompetizzjoni qawwija l-enerġija fil-prezz u l-provista u anke biex l-ekonomija jattiraw l-aqwa talenti u l-kapital. Minkejja dan id-Deputat Prim Ministru sostna li dan hu mument storiku għax minn dawn l-isfidi il-Gvern qed jara l-opportunitajiet. U għalhekk spjega kif fil-jum tal-ħamis se jkollu diversi laqat mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Franċiż f'Pariġi biex flimkien jifhmu li dawn huma bidliet li se jaffettwawna u jeħtieġu deċiżjonijiet malajr u b'aktar determinazzjoni. U tenna li pajjiżna għandu vantaġġ uniku li nistgħu nitkellmu u naħdmu ma' kulħadd u nistgħu nġibu partijiet differenti flimkien. Aħna bħala pajjiż nafu naddattaw, nafu nmexxu f'dawn iż-żminijiet ta' sfidi u nafu nirbħuhom ukoll. Qegħdin hawn sabiex infasslu il-futur ma jiġix waħdu, il-futur irridu niddeċidu aħna għal uliedna u għal ulied uliedna. U flimkien il-politiċi, il-negozji, il-ħaddiema, il-familji, il-komunitajiet tagħna b'viżjoni waħda nistgħu naħdmu lejh. U jiena konvint illi nistgħu nagħmlu dan. Allura ejja ma nibżawx mit-taqlib, ejja nużawh bħala opportunità. Fl-indirizz tiegħu id-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Liksa Ġussaliba sostna li din id-diskussjoni qed issir biex flimkien titfassal ir-rotta li se jieħu pajjiżna fis-snin li ġejjin. U tenna li s-suċċess tal-Partit Laburista fl-aħħar snin jiġbor fih fattur importanti li dejjem sema l-ħtiġijiet ta' kulħadd fosthom l-imprendituri u n-negozji. Ġussaliba kompla li fl-aħħar 13-il sena Gvern Laburista ġab f'pajjiżna setturi ġodda b'opportunitajiet għal ħaddiema u għal aktar stabilità ekonomika. U għaċċenna li l-ħidma tal-Partit Laburista trid tissarraf biex kulħadd ikompli jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Jiena nemmen u dejjem emmint ħafna fil-prinċipju fil-valur tal-kelma flimkien. Flimkien hija l-qofol tal-messaġġ ta' dan il-Kungress illi għaddej bħalissa matul din il-ġimgħa. U jekk hemm fattur wieħed illi jispjega fl-aħħar mill-aħħar is-suċċess illi għamel il-Partit Laburista matul dawn l-aħħar 13-il sena huwa l-fatt illi dejjem tajna priorità għal ħtiġijiet ta' kull membru tas-soċjetà, kbir, żgħir u